Meta kolloka aeroplani qed timanuvraw fuq il-runway, hemm problema li jekk ma jkunux jafu esattament fejn din l-aeroplani l-oħrajn hemm probabilità li jidħlu f'kolliżjoni. Bħalissa hemm probabilità li kważi tnejn kuljum minn daw l-inċidenti jiġru. Din is-sistema li żviluppajna hija teknoloġija li kapaċi bażikament tiddetektja jew taraf li hemm dawn it-tip ta' problemi. U tal-alertja jew tajt lill-pilot ġol cockpit direttament li hemm problema u rid jieħu azzjoni immedjata. Din is-sistema ġiet ittestjata f'ambjent ta' simulator fejn kien hemm diversi piloti ttestjaw is-sistema u derilhom li hija ta' improvement qawwi għas-safety tal-aeroplani. Tax-xogħol infatti beda Malta f'xi 7 snin ilu. Beda biss għax kien hemm fondi tal-Unjoni Ewropea, din kienet FP6 project. Kien jismu FlySafe. Unna naħdmu fuq għal 7 snin. L-RTCA jagħtu award daba il-sena li jisim għall-William Jackson Award. U tingħata għal xogħol ta' innovazzjoni f'dal-area. Dis-sena ħadna dak il-premju l-Università u għalli nitfisser ħafna għax li aħna bdejna dan ix-xogħol ftiżmin ilu turi li lħaqna livell ta' livell internazzjonali.